L-investiment ekonomiku li sar fil-jiem li għaddew permezz ta' miżuri mħabbra biex jipproteġu l-postijiet tax-xogħol kawża tal-impatt tal-pandemija qed iħalli frott u impatt pożittiv f'pajjiżna. Għal dan ukoll il-Prim Ministru ħadd filgħodu f'intervista fuq One fejn irrefera kif dan l-investiment tal-Gvern qed iħalli fiduċja qawwija fil-poplu Malti wawċi kollu. Illum għandek 3/4 tal-poplu Malti, 75% tal-poplu Malti qegħdin jaqblu mal-mod kif il-Gvern qiegħed jimmaneġġja l-parti ekonomika għal dak li għandu x'jaqsam mal-COVID-19. Il-Prim Ministru fost oħrajn tkellem dwar is-sussidju qawwi ta' 2.5% tal-interessi fuq self għan-negozji mħabbra din il-ġimgħa. 2.5% qegħdin inħallsu bħala Gvern bħala dak is-sussidju li se jkun ifisser illi n-negozji tagħna se jħallsu biss 0.1% interest fuq il-loan tagħhom. Jiġifieri qed nitkellmu fuq self mingħajr imax. Self ta' 780 miljun li minnu jistgħu jibbenefikaw in-negozji tagħna li l-ħlas tal-imax fuq u se jkun bla preċedent ta' 0.1%. Fl-intervista il-Prim Ministru Roberta Bela għamel referenza wkoll għall-aħħar rapporti dwar Malta mill-Aġenziji ta' Kreditu Internazzjonali Fitch u Moody's. Hawnhekk il-Prim Ministru saħaq li dan il-Gvern investa fi sħiħ fil-ħaddiema u negozji Maltin wawċin u dawn ir-rapporti jinnutaw il-miżuri ta' għajnuna li ħabbar il-Gvern biex ikun ta' spalla għan-negozji u l-ħaddiema. Din il-fiduċja li tajna b'dawk il-pakketti finanzjarji li nedejna li bihom il-qatna 110,000 ħaddiem salvajna 77,000 impjieg. Dawn huma l-istatistiċi vera illi għandna f'pajjiżna. Il-Prim Ministru semma wkoll investiment ieħor li tħabbar fil-qasam tal-immaniġġjar tal-iskart fejn il-Gvern sema lil kulħadd. Tajt kelma lil bdiewa u gburi ngħid li żammejniha. Żammejniha billi naqqasna l-art illi kienet ser tittieħed, l-art agrikola li kienet ser tittieħed għal dan il-proġett b'70%. Jiġifieri llum se nkunu qegħdin nużaw biss terz ta' dak illi kien meħsub illi jittieħed bħala art agrikola. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru taħarsa lura l-ewwel mitjum tiegħu bħala Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista. Ottimist li l-ewwel mid-ġurnata ikunu l-mera ta' ħafna u ħafna aktar ħidma li għandna proġettata għal pajjiżna fix-xhur, fis-snin li ġejjin, fuq kollox gburi bil-fiduċja kbira li qed juri l-poplu tagħna fina, dik il-fiduċja se rrodduha lura f'aktar ħidma, f'aktar impenn, f'aktar dedikazzjoni, f'aktar ħidma ma tiqaf xejn mit-tnejn sal-ħaddak biss li wieħed lill-poplu Malti wawċi. Ħidma, dedikazzjoni u sens ta' responsabilità li beħsibni nibqa' nerfa' lejn il-poplu Malti wawċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.